In-numru tal-Leading Assistant Rescue Officers fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kiber minn 21 għal 33. Dan wara li t-tnejn filgħodu nħattru 12 persuna ġdida f'din il-kariga wara li l-aħħar ħatra kienet saret fl-2006. Iż-żieda fin-numru ta' dawn l-uffiċjali se tfisser ukoll titjib fl-operat tal-istazzjonijiet tat-tifi tan-nar. Dwar dan tkellmu l-uffiċjali il-ġodda stess. Ġieli ġejna f'sitwazzjonijiet illi nsibu nuqqas ta' uffiċjali. Issa dan il-vojt intela u nkunu nistgħu nagħtu servizz aħjar lill-pubbliku ġenerali. Aħna nkunu tnejn f'xift u wieħed jekk għandek wieħed bil-lif jew wieħed bis-sick għandek ieħor li qed jieħu responsabiltajiet u bil-poplu Maltu se jkun aktar sikur li once li nqala xi ħaġa aktar se nkunu effiċjenti fuq ix-xogħol tagħna. Kemm il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela kif ukoll il-Kap tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili John Rizzo qablu li din il-kariga ġib magħha responsabilità ikbar fil-ħidma tagħhom, xi ħaġa li l-uffiċjali huma konxji tagħha. Dil-karga ġdida hija naħseb aktar responsabilità bħala persuna f'dan id-dipartiment. Mhux għax qabel ma konniex responsabbli, imma naħseb dil-karga issa iktar se nkun responsabbli aktar minn nies tiegħi stess. Diġà kont acting leading fix-xift tiegħi. U meta kien ikun hemm leading tiegħi bil-lif kont nieħu ħsieb jiena ġifieri x-xogħol ġiġa nafu sewwa. Dil-karga ġor responsabiltajiet ġodda issa, nispera li jiena nkun l-eżempju ta' kulħadd. Rizzo ddeskriva din il-kariga bħala sinsla tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili hekk kif huma se jkunu dawk li jmorru għas-sejħiet li jsiru u se jġorru l-bandiera tal-istess dipartiment. Il-Ministru Abela qal li d-Dipartiment kien strumentali biex salva ħajjet in-nies filwaqt li l-poplu Malti għandu jkun grat lejn ħidmietu. Żied jgħid li bħalissa id-Dipartiment qed jesperjenza żmien eċitanti. Hekk kif qed issir il-bidla fil-flotta żdiedu l-ħaddiema għal aktar minn 180 u qed ikompli jissaħħaħ il-qasam tal-volontira. Dan wara li għal diversi snin dan l-istess dipartiment kien kemm xejn minsi.